Ġiet inawgurata faċilità sportiva bi ground ġdid tal-futbol fil-Mediterranean College of Sport. Waqt iż-żjara li għamel f'dan il-kulleġġ f'Birkirkara, il-Prim Ministru Robert Abela kellu ċans iżur lill-istudenti fil-klassijiet tas-sekondarja flimkien mal-laboratorji xjentifiċi marbuta mal-qasam sportiv. Hemm kellu ċans jitkellem ukoll mal-ħaddiema fid-dipartimenti differenti. Ġie spjegat li b'kollox Vassallo Group b'investiment ta' 15 miljun euro ħoloq ma' 7,000 metru kwadru ta' spazji immirati għall-isport. Ġew irrinnovati wkoll 2,000 metru kwadru ta' spazji, inkluż pixxina, grounds tal-futbol, ġim tal-ġinnastika u Sports Performance Center. Dan il-kulleġġ fetaħ fit-30 ta' Settembru li għadda u llum għandu 95 student. Fil-fatt ma' One News iċ-Chairman ta' Vassallo Group, Pio Vassallo, spjega kif fis-snin li ġejjin il-kulleġġ mistenni jilqa' fih mal-400 student atleta u ħabbar kif hemm pjani għal skola primarja wkoll. Minkejja li naftit xhur biss li ftaħna, ir-rispons tal-pubbliku Malti sportiv intlaqa' tajjeb ħafna. L-istudenti tagħna huma kuntenti ħafna b'dak li qegħdin nagħmlu u diġà qegħdin naraw l-iżvilupp tagħhom jagħti l-frott. Fil-fatt ir-rispons tant kien tajjeb illi ddeċidejna li mis-sena d-dieħla sa niftħu l-bibien ukoll skorja primarja fejn it-tfal sa minn ta' żgħira inkunu qegħdin nesponuhom għal l-esperjenza sportiva fejn ikunu qed iduqu numru ta' dixxilpini sportivi. Fiċ-ċerimonja fejn fiha ġie inawgurat ground tal-futbol ġdid li semma għal Father Hilary Taljaferro wara l-kontribut kbir li tal il-futbol Malti, speċjalment fost iż-żgħażagħ. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li rridu nibqgħu nibagħtu l-messaġġ li l-isport għandu jkun parti integrali mill-mod kif ngħixu. Mill-faċilità fiżika li hija tal-aqwa kwalità, ċara għandek l-aqwa investiment f'kull dixxilpina sportiva tista' tgħid kollox tal-ogħla livell ta' kalibru internazzjonali, ma li minn hekk huwa proġett li jiġbor fih filosofija ta' fejn jien nemmen għandna nieħdu dan il-pajjiż il qudiem. L-importanza tal-attività fiżika, l-importanza ta' nutrizzjoni tajba. Il-ħsieb illi tista' taqqat l-akkademja, suġġetti akademiċi u x'qed nitkellmu dwar suġġetti STEM, suġġetti oħrajn il-lingwi flimkien mal-ħsieb li mill-sports jista' jkollok karriera.